Bosta persuni jinsabu mħasba kif ma jafux se jaqbdu jagħmlu fin-nuqqas ta' mediċini meħtieġa għal saħħithom, nuqqas li issa ilna naraw għal xhur sħaħ. Iżda donnu għall-Gvern Laburista is-saħħa tal-persuni mhix tingħata priorità kif mistħoqqa. Dwar din il-problema, Net News staqsa lill-Ministru Owen Bonnici li huwa membru fil-Kabinett ta' Roberta Bela bil-Ministru jażel li jaqbes għal sieħbu Chris Fern. Dan il-Gvern għamel differenza kbira. L-istess gvern kien wies li mhux li din il-problema qatt tiżjed maħna se nafaċċjawha, iżda saħansitra se jkun qed iwassal dawn il-mediċini sa wara l-bib tan-nies li ma' mediċini lanqas biss qed jaslu sal-ispiżeriji aħseb u wara għand in-nies. Lista ma tispiċċa qatt ta' mediċini out of stock li meta wieħed imur għand spiżjar isib biss xkafe f'nofshom vojta. Bin-nies ma jafux se jaqbdu jagħmlu fir-rigward ta' din is-sitwazzjoni. Tħarbit enormi fis-settur tas-saħħa. Ilha iktar minn xahar u nofs out of stock tal-mistija. Għaliex il-Ministeru tas-Saħħa qed jibqa' sieket. Kritika ma taqta' xejn lejn din is-sitwazzjoni bil-Gvern Laburista xhur wara għadu ma lissinx kelma waħda.